Issalva l-ewwel żiemel 6 snin ilu. Illum telgħu 38 żwiemel flimkien ma' bosta annimali oħra, frazzett fix-xara. Din hija l-missjoni ta' Victor Muscat li waqqaf laqda Dreams of Horses Farm meta salva l-ewwel żiemel. Għamilt rescue tal-ewwel żiemel ġifieri li kien partikolari. Ngħid il-verità jien ħsibt li biddelt ħajjat iż-żiemel imma żiemel biddel ħajti. Iż-żwiemel fir-razzett joffru terapija tfal u adulti b'diffikultajiet emozjonali u fiżiċi. Tara ħajja tinbidel. Ġifieri naħdmu ma' nies li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli. Pereżempju kelli storja ta' Dundjan jibdel ħajja ta' tifla. Kun ma taraħiex Aqqas tista' tispjega. Annimalu ma ġiex kombinazzjoni, ġie żgur għax hemm xi ħaġa li fil-ħajja tal-persuna u fil-ħajja tal-annimal jista' jkun li jkunu għaddew mill-istess forma ta' problema. Victor Muscat jappella għal aktar edukazzjoni dwar il-ħarsin tal-annimali. Llum jeżisti abbuż li ngħidlu modern. Qegħdin jieħdu ħsiebhom bħalli kieku kienu bnedmin. U dik għall-annimal kemm jisawwa. Nara ħafna protesti imma ħadd ma qed jitkellem fuq annimali li qegħdin ġadar, li qatt ma raw is-sema. Ilibsuhom. Il-bniedem qed jaħseb li qed jagħmel is-sewwa u qed jagħmel mill-aħjar tiegħu, ma fir-realtà knifqu naħsbu ftit. Sara Grek hija waħda mill-volontira li tagħti ħina biex tieħu ħsieb l-annimali. L-ewwel darba li ġejtaw, Victor kien qal li nista' nkun naf ħafna fuqek skont li ma żiemel japproċċja. U kien saqsini qal inti mitlek xi ħadd jew għaddejja minn xi grief. Għajna dak bellaħni u fajtan ħares li għatlu kif taf. Għalli għax żiemel u kol mitlu l-best friend tiegħu u kol għaddej minn żmien fej u għammu ġuħ. U jisu l-enerġija tagħna qablet u għalhekk jisu dak iż-żiemel ġi fuqi. U għalli biex nitfa' idi fej qalbu u ħassejt jisna il-heartbeat tagħna bdiet tiġi synchronized u Baddejt jisni nikbi, allura jisni ħassejt li żiemel għejni biex nipproċessa ċertu emozjonijiet. Għal Victor Muscat kull annimal fir-razzett huwa parti mill-familja tiegħu. Jien ma nafx ngħix ħajja oħra ġifieri u kull meta forsi xi darba kelli bżonn immur x'imkien dejjem something to do mal-annimali, ġifieri dak il-ħruġ tiegħi. Huwa appella biex jingħata aktar għajnuna finanzjarja sabiex ikun jista' jieħu aktar ħsieb l-annimali li jispiċċaw abbandunati u biex itejjeb is-servizzi ta' terapija.